Gvern ġdid nazzjonalista joffri l-għodda neċessarja sabiex in-negozji jkunu jistgħu jkomplu jikbru għaliex huma s-sinsla tal-ekonomija ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħodu żar il-kumpanija Burmarrad Group. Dawn in-negozji tal-familja qegħdin hemmhekk għaliex għandhom l-imħabba l-passjoni illi jaħdmu u allura l-familja kollha tkun qiegħda taħdem propju f'dan l-operat. U bekk jikbru u jkomplu jinvestu, però Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qiegħed jara li qed jagħti l-għodda neċessarji biex dan it-tip ta' negozji jkomplu jikbru għaliex huma s-sinsla propju tal-ekonomija tagħna. Mal-wasla tiegħu Bernard Grech intlaqa mis-sit ta' din il-kumpanija Mario Gauci mill-kap eżekuttiv Sharon Gauci. Dan in-negozju tal-familja iħaddem madwar 80 persuna u jespeċjalizza fis-settur tat-trasport, mod partikolari f'maintenance, kiri ta' vetturi u manifattura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-okkażjoni li jdur l-uffiċini u l-workshops ta' din il-kumpanija u jsegwi x-xogħol illi jagħmlu. U ltaqgħu wkoll ma' diversi ħaddiema fosthom numru ta' mechanics li tkellmu miegħu dwar il-ħidma tagħhom. Bernard Grech qal li huwa importanti li pajjiżna jinvesti aktar f'dawk il-persuni li jridu jkomplu jispeċjalizzaw fix-xogħol ta' snajja għaliex dawn huma s-sinsla ta' negozji bħal dawn. Qegħdin naħdmu fuq sistema ta' apprentistat biex ngħinu iktar studenti jitħajru jaħdmu xogħol ta' snajja jistudjaw ukoll f'dik id-direzzjoni jsibu wkoll impjieg ma' dawn it-tip ta' kumpaniji biex bekk dan it-tip ta' settur, dan it-tip ta' xogħol kun jista' jkompli jikber, ikollok aktar negozji illi qegħdin jikbru f'din id-direzzjoni u allura ekonomija b'saħħitha tagħhom, ekonomija b'saħħitha għall-pajjiż. Il-kap eżekuttiv ta' Burmarrad Group Sharon Gauci saħqet li huwa importanti li jkun hemm iktar investiment f'dan ir-rigward. Għaw studenti li kapaċi jagħmlu xogħol tal-idejn. Għajmin mhuwiex diżonur li titċappas li ssir mechanic, li ssir sprayer, rridu nippuxxjaw biex daw l-istudenti verament kollhom it-talim u anke on the field, ġifieri mhux imorru ġimgħa skola, daw l-istudenti hemm bżonn li jagħmlu ġurnata teorija u the rest of the week ikunu fuq il-lan tax-xogħol. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-Trasport Tony Bezzina u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Jerome Caruana Cilja.